Ġana wasalna għal-podcast ieħor l-udjenza dejjem tikber, il-feedback dejjem iktar inkoraġġanti, grazzi ħafna jekk għadkom mintomx subscribers u trid tkomplu seguna, nħeġġitkom tafsu il-buttuna ħamra b'ximkiena un taħt, aktar minn hekk jekk tistgħu tuna like, kumment, eċetera, dan kollu ħajjin biex l-algoritm tal-YouTube ikompli jmexxina ma' dawk l-uħud li jaħseb għandu jmexxina. Il-mistieden tal-lum minkejja li jilbes kważi esklusivament l-iswed u bniedem ta' ħafna l-wien, ġej mix-xena mużikali tqila jew il-heavy metal, huwa soċjologu u lettur l-Università ta' Malta u qed nitkellem dwar Dr. Albert Bell. Ma' Dr. Bell tkellimna fuq bosta fenomeni li jimbtu meta gruppi ta' nies jingħaqdu f'soċjetà waħda. Iddibattejna jekk il-bniedem mhux intrinsikament tajjeb jew inkella ħażin u anke tħaddidna mhux ħażin fuq is-sottokulturi li kemm jiena u Dr. Bell trawwimna fihom. Qabel ma nibdew kemm nixtieq nirringrazzja lill-azzjendi li appoġġjaw lil dan il-podcast. Fil-fatt illum għandna sponsor ġdid, il-Valletta Glass. Il-Valletta Glass li ilhom fis-suq 42 sena li f'post xogħlijiet oħra isbulhom bċejjeċ għad-dar, bċejjeċ kummerċjali u anke jistgħu jfasslu ċertu bċejjeċ għal preferenzi tagħkom. Fittxuhom fuq is-social media u la darba nerġgħu nibdew nżuru xulxin il-Valletta Glass tistgħu issibuhom ġewwa Taqali Crafts Village. Grazzi kbira wkoll li qed isikura brokers għaqlin li jistgħu jgħinuk isib assigurazzjoni għal dak kollu li għandek bżonn bl-aqwa prezz, ċertu affarijiet nerġa' ngħid jeħtieġu li jkunu taħt assigurazzjoni u let isikura huma proprju nies jistgħu jsibulek bl-aqwa polza għalik. Id-Derek Meats li kienu jfornu anke il-laħam lir-Reġina Elisabetta meta kienet toqgħod gwarda manġa u tant kienet kontenta b'xogħolhom li jekk tmorru fil-ħanut ta' Derek Meats il-belt isibu wkoll ittra ta' ringrazzjament mingħand ir-Reġina fem. Biżejjed tajjeb għal-Reġina, biżejjed tajjeb għal John Mallija u nisħaq ngħid għalikom ukoll ċemplu 998-6645 biex Andrew nawilkom il-laħam id-dar fi żmien 48 siegħa. Grazzi lil-Lee Cabs li qed iwasslu kemm lili, kemm il-crew, kemm il-mistieden għal ġol podcast u mal-irħas fis-suq u jaslu għandkom l-aktar malaj varjetà straordinarja u it-tindif ma' Lee Cabs isir reliġjużament ta' bilħaq. Niżlu l-app ta' Lee Cabs għax tistgħu tibbenefikaw minn ħafna promozzjonijiet rikbit u ħwejjeġ ta' din ix-xorta. Infakkarkom fit-8 ta' April se nħabbru wkoll min hu r-rebbieħ tal-Frank's Man of the Year Award fuq dan il-podcast. Jekk tixtiequ tgħinu l dawk il-ħud siewa ta' dar merħba bik, nistiedinkom biex tmorru fuq franks.com.mt tixtru ikla mingħand il-Fenixa li ma ikla trikors se jwaslulkom id-dar fil-ħin għal-podcast tax-xandira tagħna li aħna tafu nistreamjaw live kull nhar ta' ħamis fit-8 ta' flaxija. Mela franks.com.mt biex tagħmlu din id-donazzjoni eċetera tagħkom. Grazzi wkoll ir-Rapid Screening Malta li dan l-aħħar qegħdin jiġu hawnhekk biex jittestjaw jagħmlu swab bil kulħadd lili l-produzzjoni l-mistieden biex jiżguraw li maħniex ta' teddida laqgħa xulxin laqqas il-bqija tas-soċjetà. Fi kwarta wara l-swab wieħed ikun jaf jekk hux pożittiv jew le għal COVID-19 għal daqstant jekk qed tixtiequ tintaqgħu tikkongregaw fi gruppi jew għal xogħol jew ma nafx fjaddilkom moħħkom. Inħeġġitkom ħafna tkellmuhom għax jagħmlu xogħol tassew professjonali. Għal grazzja t'Alla ħadd ma kien pożittiv bil-COVID-19 u għal daqstant stajna nkomplu b'din il-poddata. Mingħajr iktar kliem ngħaddu issa għall-episodju tal-podcast ta' John flimkien ma' Dr. Albert Bell. Ara tlaqna. Nirridafaw najdu kemm għal-buzz Mil-wahda neħibu t-nejn Nirrifmux dwar x'qed irednu Nistaqsu kif u x'fatta u fejn Il-Podcast ta' John! Il-Podcast ta' John! Mela tlaqna.